Insemmilkom jiena Francesco Fontanelli, Field Archaeologist ma' Heritage Malta. Illum nixtieq nitkellem dwar in-notebooks li kienu miktuba minn Sir Temmin's Ammit bejn l-1905 u l-1935 meta Sir Temmin's Ammit kien kuratur tal-Dipartiment tal-Arkeoloġija u direttur tal-Mużew Nazzjonali. Din hija kollezzjoni ta' 17 kotba li ġew miktubin minn Sir Temmin's Ammit u fihom ħafna informazzjoni importanti u rilevanti mhux għalija biss bħala arkeologu ma għal kulħadd. U daw saru meta kienu għaddejjin li fl-ewwel darba l-iskavi ta' l-iktar importanti siti arkeoloġiċi ta' Malta u fihom ħafna informazzjoni bħala noti, dettalji, sketches ta' daw l-xogħlijiet li saru. U għalhekk daw huma importanti għaliex kienu qisu l-ewwel ritratt ta' li nsab f'dan iż-żmien. Xi nħud minn dawn il-kotba huma fuq sit speċifiku bħala il-notebook ta' Ħaltarxin, il-notebook ta' Ħaġrat, il-notebook ta' Ħalsaflini, etc. Mbagħad hemm xi kotba differenti li huma collection ta' siti differenti li ġew skoperti matul xogħlijiet pubbliċi. Hawnhekk għandi ktieb tal-iskavi li saru għal Tarxin fil-żmien 1915 u 1916. U kif tistgħu taraw hawnhekk hemm sketches, hemm noti, hemm isim tal-discovery, etc. U daw huma kollha informazzjoni importanti għall-arkeologu ma' għal kulħadd. Kif tista' taraw hemm sketches ta' qabar u sabu ġo fiha. Ġifieri kien hemm fuħar, għadam u materjal differenti. Daw il-kotba kienu miktuba bl-idejn immedjatament wara li sar l-iskav u jenkella direttament fuq is-sajt minn Sir Temmin's Ammit jenkella minn xi ħadd mit-tim tiegħu. Alla volja Malta hija gżira żgħira ma fiha ħafna potenzjal arkeoloġiku u din il-potenzjal jidher minn daw il-kotba. Din ir-raġuni flimkien mal-fatt li daw il-siti u l-kotba ma ġewx pubblikati hija ir-raġuni għalfejn din il-kollezzjoni hija xi ħaġa importanti għall-arkeologi ma anki għal kulħadd. Daw il-kotba m'għandhomx valur estetiku u artistiku partikolari, ma l-importanza tagħhom jiġi direttament mill-informazzjoni li qegħdin ġo fihom.